ma nabbuntament ma'kom għal-edizzjoni oħra ta' Bondi Plus bħallum ġimgħa li fiha ħajkonna il-kandidati tal-partiti kun it-tnejn qabel l-elezzjoni. Ħames tim qabel l-elezzjoni. Sitt partiti. Tmien kandidati. Sitt siġġiet fl-Ewropa. Studio 1. Bondi Plus. Nhar it-tnejn wara l-aħbarijiet fuq TVM. L-istazzjon tas-sena. Lejla tajba, nsalmilkom lakom għal-edizzjoni tal-lum ta' Bondi Plus. Ħames tim qabel l-elezzjoni. Fl-istudio magħna lejla sitt partiti politiċi. Sitt partiti politiċi li jikkwalifikaw bħala partiti skont ir-regoli tal-awtorità tax-xandir u għalhekk hawn humaw u m'hawnx iktar. Jiena tlabt lil Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista biex jinnominaw żewġ persuni kull wieħed u persuna kull wieħed mill-erba' partiti l-oħrajn li hawn magħna lejla. Ħalli introduċjhom. Chris Zammit, il-Partit Laburista, Awxi Bħali, Roberta Metzola Tedesco Trikkas, Partit Nazzjonalista, Arnold Cassola, kandidat ieħor ukoll Alternattiva Demokratika, leader ukoll, John Zammit, l-Alleanza Liberali, Malcolm Sejkel li huwa Azzjoni Nazzjonali, Awċija oħra, Mary Gawċi għall-Partit Libertas, Partit Ġdid, Claudette Baldacchino, ġurnalista għandna nafa ħafna, il-Partit Laburista u Vince mill-Partit Nazzjonalista mill-Partit Nazzjonalista. Laqakom kollha fil-programm, grazzi tal-li ġejtu. Wieħed mill-issues li f'pols differenti qed jitla bħala n-number one issue hija l-immigrazzjoni illegali. Illum mhux ħan iddiskutu l-immigrazzjoni illegali fid-dettalji kollha tagħha, però li rrid minnhom huwa da. Intom x'qed tipproponu konkretament issa, it-tuniex retorika, konkretament li għandu jsir iktar mill-li qed isir illum. Malax. Arnold. Sempliċi li l-Unjoni Ewropea titkellem ma' Libja b'mod serju biex jintlaħaq f'tejjim serju. Abbażi tiegħu rid ukoll li rispetta liġi internazzjonali u wkoll rispetta d-drittijiet umani. Jiġifieri naħseb hemm okkażjoni verament għaddej bħalissa, għax il-Libja titlob biljun li euro u xi ħaġa biex tiddiskuti dan din il-kwistjoni. Jiena ngħid iva hija mmorru fuq il-mejda niddiskutu mal-Libja, però kondizzjoni sine qua non hija li l-Libja biex tieħu dawn il-flus tiffirma il-Geneva Convention li tirrispetta d-drittijiet tal-bniedem. Malcolm. Bla dubju, ovvjament, aħna naqblu mal-pożizzjoni li ħal gvern tal-jan ftitilu. L-sitwazzjoni hija li minn jiġi legalment irid imu lura minn fejġi. Voldri l-gvern irid jagħmel effert bla ebda dubju li jagħmel dan. Kif? Voldri jibatom lura minn fejġew. Jekk ma kollux passaport x'tagħmel? So, li daħlu l-Italja ma kellhomx passaport lu. Kienu fuq id-dajsa għallhom morru lura minn fejġejdu. Wara ġew marru. Ma għax il-Libja ċċettato f'dak il-każ. Sorry, il-Gvern Malti jrid jara kif ħajaċċettahom ukoll. Jiġifieri mhux differenti ħafna mill-li qed jgħid. Differenti ħafna għaliex inti ma tistax tagħmilha dik bil-liġi internazzjonali. Infatti l-Italja waqfet. Għax Maroni għaliex għamel hekk kellu l-komunità internazzjonali kollha. Kontri għax ma tistax taqbad u tibgħu. Xorta bagħad. Issa murin tibgħu mu naraw kif seta' jsir nexxieli. U fl-aħħar mill-aħħar il-messaġġ li rridu nibgħatu f'oldri nafu hawn Malta li ġieli biex tal lura immigranti illegali li mhux vera kellhom gwerra da għax deċidew imorru lura. Ma tibgħatx messaġġ tihom 5,000 euro biex imorru lura, daw il-messaġġ ħżiena tgħidilhom ejjew. Ħantikhom 5,000 u terġa' tmorru lura. U 5,000 euro ġol Afrika mhux 5,000 euro għal Malta. Fodri il-messaġġ li qed nibgħatu huwa ħażin. Għazax si mistoqsija li ħadd ma jogost biha mis-sitt partiti, hawn min jargumenta li r-raġuni għalfejn ixtu intom kollha kemm intom hija l-paga, il-flus li ddaħlu mill-Ewropa. Jiena kkalkulajt ftit, mhux l-ewwel hekk abbażi ta' li hu dikjarat. Il-paga hija ta' 7,600 euro fix-xahar u għandkom 300 euro allowance kuljum għall-ikel u biex ikolkom fejn toqogħdu. U hemmhekk ix-xogħol hemm mal-170 ġurnata. Xin taqta kollox, jiena kkalkulajt li intom tispiċċaw fil-but b'xi mad design 1000 euro fis-sena. Wara li tkun ħallastu t-taxxi fejn toqogħdu, ikel, trasport, jekk dak kollox inkluż. U qed nassumi li kulħadd jagħmel kollox b'mod rett. Kif tirrispondu għal din il-kritika? Malcolm. Ma naħseb jiena
Għal ma nitkellem fuq hekk ikuriet stajt ovvjament nipprova mmur ma' partit kbir flok żgħira aħna ċ-ċansijiet tagħna l-partit iż-żgħar. Huma ħafna inqas voldri naħseb kieku ridna verament għall-flus stajna provajna noħorġu ma' xi partit kbir. U ngħidu ngħidu dak li jgħidulna mbagħad il-partiti mingħu Malta, però jien nemmen fil-valuri u l-prinċipji li nemmen fihom u qed niġġieled għalihom. Jiena fuq il-flus vera hija paga tajba ħadd ma jista' jinnega, però Le, mid-darba u elf, però hekk in-nies li hemmhekk ikunu accountable u l-audited accounts jiġu firmati, mhux xi 12-il sena sħaħ fl-Unjoni Ewropea qas ġew firmati. Hemmhekk jagħmel sens, jiena għalija manager ħalsu tajjeb basta jtik ir-riżultat. Ma jinteressanix kemm jaqla jiena, basta jagħmel ix-xogħol tiegħu sew. Mhux hemm membri parlamentari ġilla qas imorru fl-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Ostinga tagħtu kemm ammetta li kien żball li l-kontijiet ta' dawru li ma bdew f'Ottubru. Ammetta dak li żball. Mela, però intom hawnhekk m'intra siru ministri. Mela. Intom ħadd morru fil-Parlament Ewropew. Mela spjegali di. Inti taħseb ħadd tkun fil-Parlament Ewropew tajlu Mr. Speaker. Jien irid nitkellem fuq il-kontijiet ta' dawru li ma f'Malta. Fuq il-kontijiet. Naħseb problema. Jiena efhem nikoll qed induru fid-djar. Naħseb jien aħna milli qed naraw hekk aħna stess qed inħawdu lin-nies id-dar. Jien ma nistax nimmaġina kif tmur. Jitla min jitla ġol parlament Ewropew, uħaj mor jajta olimna d-dawlu l-ilma. D-dawlu l-ilma, xaħġa l-gvern li t-jara Malti, jien gergiet, jien maqbilx li għalew l-kontijiet ta' d-dawlu l-ilma. Emma ma nista, emma ma mussammu ġol parlament. Mussammu ġol parlament Ewropew. Arnold, u tajta d-dawlu l-ilma. Malkin, fil-parlament Ewropew mussej raħas id-dawlu l-ilma. Id-dawlu l-ilma li zballi sar u hemm kellu jammetti immedjatament il-ministru kien li ma sarx social impact assessment, li ma sarx kalkolu fuq il-livelli soċjali tal-ħajja kien jistgħu jonfqu ma jonfqux, u li min iħalla min jaħli iktar iħallas iktar. Dak kellu jkun, issa too late, hemm bżonn isib xi forma ta' kumpens lil dawk in-nies li huma below poverty level jew jaqilgħu ftit aktar minn poverty level biex tikkumpensalhom għal dak li tilfu. Tellajna xi ħaġa fuq il-fil. Rid il-figura. Il-figura li ġab li Malta qed tieħu mill-Unjoni Ewropea hija ta' 300 miljun euro għal 7 snin li 2007-2008. Nkunu realistiċi, huwa veru li jiena voldri kritikajt il-gvern kemm il-darba m'għandi l-ebda problema, però bħalissa din waqt l-ikbar reċessjoni li kien għawtu l-dawl aħħar snin voldri li tiqgħod in consideration voldri. Huwa inevitabbli li kien hemm min ikun hemm fil-gvern stajt kont jien Prim Ministru il-qatt kien ħajja żdied. Anzi, grazzja talla, sissa għadna nġaxuwa. Ovvjament, il-deficit spara, u għamek fejn istan kritika l-gvern li tull l-axħar 20 sena ma naħsibx laqat attent fejn kien hemm il-deficit, għax kieku forsi ħaħsib qabel illum konna nkunu f'sitwazzjoni finanzjarja aħjar. Imma nridu nkunu realistiċi. Komma meri fil-qosor, yes. Is-soluzzjonijiet huma fil-fermati tiegħu tal-partit tagħna huma li ftit ma jistax ikun isiru l-affarijiet f'daqqa, it-tassazzjoni tibda tinżel anke l-lokandi nistgħu ngħinuhom flok vet daw ħarsu normali, ir-restoranti jibdew ħarsu 5%. Biex nattiraw iktar turisti, voldri l-affarijiet, anke t-tassazzjoni ma jistax ikun tagħmel eżempju kif għamel Gordon Brown da ddeċieda biex isolv il-problema żied it-taxxi. L-Ingilterra, dan huwa ġenna, l-aħħares isir hekk hawnhekk, qed taxxi jridu joqsu b'mod gradwali, mhux il-jobs mhux se nivvintawhom billi nitfgħu slogan sabiħ, jkun min ikun ta' pajsa ħanġibu jobs ġodda, l-jobs investimenti li tiġi. Il-birħa qamet kontroversja sieħa fil-gazzetti fil-Sunday Times partikolarment li saqsiet jekk intom il-kandidati kol, mhux intom biss, però ma' 30 kandidat li jgħu, hux ħadhom fuq inqas mill-ammont li ju stipulat mill-liġi li huwa fil-kampanji tagħkom intom suppostom u mhux iktar minn 18,200 euro. 18,200 euro. Kull min jaf kif taħdem il-medja, il-gazzetti partikolari, jaf li ħafna mill-kandidati nefquhom u nefqu iktar minn hekk issa. Jekk daw il-kandidati jitela u daw irid jieħdu ġurament li ma kisrux il-liġi ta' 18,200 euro. Jekk titelaw intom u infaqtu iktar minn hekk, x'ħat tagħmlu? Mela, ejn nibda b'dawk li għax għal darba saqsejt mistoqsija u kelli silenzju. Ħanibda b'dawk. Min ma nefaqhomx, min ma nefaqhomx 18,000. Jien personali ovvjament naħseb jaf kulħadd li ma rċeva l-ebda li flestija jew kelli xi bil-bors personali voldri jiena ma nfaqthomx laqas, però qas naqbel jiena naqbel li l-liġi tinbidel minn kif inhi. 500 lira xi ħaġa redikola. Għall-Parlament Ewropea, għall-Parlament Ewropea, għall-elezzjoni għandek 500 euro. Min jagħmel kampanja professjonali u godlak toħim għandu l-flus, jien naħseb li għandu jkollu dritt. Għall-appella għal-nis
li jivvotaw il-dawk in-nies li dejjem qalulhom il-verità, naħseb illum tafu li aħna qajjimna l-issju pratikament tal-immigrazzjoni illegali ma bżajniex għall-avolja ġejna majrin tista' tgħid kull titlu dan sa sena ilu, illum jidel il-partiti għall-grazzja tal-la ngħidien kollha kważi qed jitkellmu fuqha u bl-istess ton kważi li nużaw aħna. Voldri naħseb għandkom tafdaw jien qalilkom il-verità x'wara s-sitta ta' Ġunju jaf jerġa' jinbidel kollox. Nirringrazzjakom, nawguralkom kollha l-elezzjoni li ġejja, jalla ma nsabx dalu kollha kamentom laqas ġuda l-istudio, per nawguralkom li kolkom suċċess. Tillejli tajjeb.